Kif jgħidu, iż-żmien itir. Filli tara lil uliedek daħlin fil-primarja għall-ewwel darba u minnu fih tarhom jibdew l-ewwel eżami formali tagħhom. Filli tibda tarhom jaqdu l-ħsejjes u jiffurmaw l-ewwel kliem u f'daqqa waħda tarhom jiktbu l-ewwel komponiment. Jista' jkun li nsibuha iktar faċli biex nissapportjawhom fi snin bikrin milli meta jidħlu fi snin iktar avvanzati. Għaldaqstant, din il-preżentazzjoni għandha lan li tgħinna nimxu l-istess pass ma' dak li jkun qed isir l-iskola, kemm fil-Malti u anke fl-Ingliż. Il-qari dejjem irid jibqa' jingħata priorità. Jekk nissieħbu mal-libreriji pubbliċi, nistgħu nibbenefikaw minn diversi inizjattivi, fosthom li naċċessaw kotba bil-Malti u bl-Ingliż online. Bl-istess ħubija nistgħu wkoll inkunu membri tal-Oktavo fejn hemm aċċess anke għal kotba bil-Malti. Nistgħu nniżlu wkoll il-libieb li tagħtina x-xelta ta' kotba li nistgħu naqraw fuq mezzi teknoloġiċi. L-Oxford Owl hija sit elettroniku fejn fiha nsibu diversi kotba b'xejn bl-Ingliż, maqsumin skont il-livelli tal-qari tat-tfal tagħna. Minkejja dan, għandna dejjem inżommu f'moħħna li m'għandna qatt inwarbu l-esperjenza tal-ktieb ħaj. Barra li nistiednu l-tfal jaqraw huma, huwa ta' benefiċċju jekk kultant żmien it-tfal xorta jisimgħu lilna naqrawlhom. Din tista' tkun opportunità fejn nitkellmu u naqsmu l-esperjenzi tagħna marbuta mal-ktieb. Tkellem kemm bil-Malti u bl-Ingliż fuq il-vokabularju tal-istejjer u l-ħsieb, skont kif jirrikjedi l-ktieb. Jekk tħoss il-bżonn, erġa' rrevedi l-ħsejjes malma l-iskola. Għażel ħoss minnhom u ħeġġiġhom biex f'minuta jiktbu kemm jistgħu kliem li jibda b'dak il-ħoss. Inti, min-naħa tiegħek, għamel l-istess. Għamluha logħba bejnietkom. Strateġija oħra hija li mill-istejjer joħorġu jelenkaw frażijiet, espressjonijiet u vokabularju espressiv. Għażel silta minn storja u ħeġġeġ lit-tfal jimmarkaw dawk il-partijiet l-iktar li laqtuhom. Stedinhom biex waqt li qed jaqraw jew anke wara jinniżlu numru ta' mistoqsijiet dwar l-istorja. Aqraw il-mistoqsijiet flimkien u tkellmu dwarhom. Jistgħu wkoll joħolqu sett ta' sentenzi veri u folots biex jifhmu x'jkun qed jiġri eżatt meta jkollna eżerċizzji ta' dan it-tip. Inżommu f'moħħna li meta tfal jirrevedu f'kuntest u bi ħsieb u mhux sempliċement jimlew il-karti tat-teħriġ, jibbenefikaw iktar. Dan nistgħu napplikaw anke biex ngħinuhom jirrevedu il-grammatika. Minn silta tal-għażla tagħhom, ħeġġiġhom biex ifittxu jimmarkaw l-aspetti diversi tal-grammatika. B'hekk jaraw il-grammatika tintuża fil-prattika. Fil-ħolqa tagħna ser issibu diversi logħob bid-dadi u b'aspetti tal-grammatika varji li tistgħu tużaw matul ir-reviżjoni tulietkom. Id-dizzjonarju huwa għodda indispensabbli. Importanti li jkunu jafu jużaw id-dizzjonarju sew u jħossuhom komdi jirreferu għalih meta jkun hemm il-bżonn. Nistgħu anke nurhom kif ifittxu t-tifsira online. Flimkien mad-dizzjonarju nistgħu wkoll inħajruhom jużaw it-teżawru. Importanti li ngħinu lit-tfal jispjegaw iktar b'mod viżiv. Din nirreferu għaliha bħala show not tell. L-idea ta' shades of meaning tgħin lit-tfal jespandu il-vokabularju. Hawnhekk it-tfal jiktbu kelma partikolari, eżempju Ferħan, u għaliha jaħsbu kliem ieħor li għandu l-istess tifsira. Eżempju, fis-seba' sema u Ferħan ser itir, fost oħrajn. Wara, mill-lista li jkollhom, jażlu dak il-kliem li l-iktar jurina dettall u emozzjoni. Matul il-lezzjonijiet, it-tfal qed jifhmu li waqt il-kitba nbidlu l-kliem, nżidu l-aġġettivi, ndawru ħsibijietna u ninkorporaw il-punteġġjatura kif meħtieġ. Id-dar ukoll tista' tgħinhom fil-kitba. Ejt li tfal frażi qasira bħal mort tal-baħar u flimkien komplu ibnu ma' din il-frażi sakemm minn ftit kliem tibdluha f'sentenza u minn sentenza tibdluha f'paragrafu.
Ħeġġeġ l-tfal jagħmlu użu minn dawk l-ideat li semmejn iktar kmieni, bħal show not tell u shades of meaning, u anke tad-dizzjonarju. Huwa importanti ħafna li t-tfal jifhmu dak li hu mistenni minnhom mill-bidunet. Spjega x'tip ta' kitba ser tkunu qed taħdmu fuqha, kif iduru xogħlu, kif jitgħallmu mill-iżbalji u jikkorreġu fejn hemm bżonn. Kultant ippreżentalhom storja qasira bil-lest u ħeġġiġhom jimmarkaw dawk il-partijiet l-iktar li laqtuhom u dawk il-biċċiet li jixtiequ jbidlu għall-aħjar. L-għan ta' dan il-proċess hu biex ngħinu l-tfal jifhmu iktar mill-viċin l-andament tal-kitba, kif iżaħħu l-kitba u kif jiktbu b'iktar mod dettaljat. Dawn huma suġġerimenti kif tista' tgħin lil uliedek jiżviluppaw elementi varji tal-litteriżmu. Il-ħin kollu żomm f'moħħok l-erba' aspetti tal-lingwa li huma smigħ, it-taħdid, il-qari u l-kitba. Involvi ruħek, kellimhom, ismagħhom u uża kemm tista' espressjonijiet fil-lingwaġġ tiegħek ta' kuljum. Kun konsistenti, tkellem b'Malti u Ingliż tajjeb. Agħti l-istess importanza liż-żewġ lingwi, aqralhom kotba kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż. Min-naħa tagħna bħala t-tim tal-litteriżmu fih dan is-segretarjat, qegħdin noffrulek din il-ħolqa diversi riżorsi kif spjegat qabel li inti tista' tuża mid-dar.